Il-Parlament Ewropew approva dak li l-Gvern Malti implementa bħala qafas regolatorju 6 snin ilu fil-qasam tal-blockchain u l-cryptocurrency fost oħrajn. Ħabar dan il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li ma' One News spjega kif din l-istituzzjoni Ewropea approvat il-leġislazzjoni magħrufa bħala Marketing in Crypto Assets jew aħjar bħala MiCA u li eventwalment se tiġi regolament madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Din hija bażikament identika eżatti dak li għamilna aħna 6 snin ilu fejn jidħol qasam tal-blockchain, cryptocurrencies u virtual financial assets. Dak li aħna konna waqqafna bħala VFA Act u allura eventwalment kellek kumpaniji li applikaw għal proċess li jieħu numru ta' snin biex inti tġib liċenzja xi huwa qafas regolatorju qiebes u b'saħħtu ħafna, tant kemm hu serju li llum dak il-qafas issa ġie applikat madwar pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Xkembri spjega kif fil-bidu, partikolarment fuq livell Ewropew, Malta kienet waħda mill-unika vuċijiet li tkellmet dwar ir-regolamentazzjoni ta' dan il-qasam biex issa l-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea se jmorru fl-istess triq. Min diġà mexa b'dak il-proċess u għandu liċenzja Maltija issa bi ftit tibdiliet żgħar ħafna jkun jista' jopera madwar pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. U allura tieħu pjaċir li il-viżjoni li kellna waqt għandna bħala gvern anke f'setturi innovattivi ġodda bħal dan is-settur minkejja li kien hemm għalilna ħafna affarijiet li ma nafux x'qed nagħmlu li ħankisru lill-pajjiż li amateurs li għadna żgħar fl-affarijiet, illum il-ġurnata dak li għamilna 6 snin ilu qiegħed isir fuq madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea fil-fatt f'Lulju tas-sena d-dieħla u mistenni li tidħol liġi li tiġi transposed mbagħad minn kull pajjiż. Hawn ġie spjegat kif mill-bidunet Malta ġixxiet b'serjetà kbira fil-proċess sabiex wieħed ikun jista' jikseb il-liċenzja u għalhekk illum għandek bosta kumpaniji fis-settur li qed joperaw bl-aktar mod serju u konformi mal-liġi. Il-Ministru tenna kif għal darb'oħra Malta qed tkun mudell ideali għal pajjiżi oħra u fl-istess ħin toffri serħan il-moħħ lill-qasam. Ħarsu lejn pajjiżna bħala dak il-pajjiż li huwa avankard, li huwa pajjiż li jabbraċċa t-teknoloġija, li jaf li għandu viżjoni l qudiem u li għandu allura ikun f'pożizzjoni li jista' jipprepara l-pajjiż anke fuq livell ta' regolamentazzjoni fuq dak li għandha bżonn l-industrija. U dik iva hi xi ħaġa li tat serħan il-moħħ, speċjalment l-ekonomija diġitali. Il-fatt li Malta diġà għandha 6 snin ta' esperjenza u b'qafas regolatorju ferm b'saħħtu, kumpaniji prospettivi u oħrajn diġà stabbiliti fil-qasam se jħarsu lejn pajjiżna bħala l-post fejn joperaw jew ikabru l-operat tagħhom. Fatt li se jkompli jsaħħaħ l-ekonomija Maltija u anke joħloq aktar impjiegi ta' kwalità għal Maltin u l-Awċin.